Madwar sena ilu l-gvern ta' responsabilitajiet ġodda lill-pharmacy technicians impjegati miegħu. L-istess pharmacy technicians ingħataw xogħol miżjud bħal dak tal-pharmacy of your choice, l-isptar Mater Dei u l-procurement services. Quddiem dan l-iżvilupp il-union ħaddiema maqudin talbet bħal diskussjonijiet mal-gvern biex ikun maqbul ftehim settorjali ġdid. Il-gvern iżda ddeċieda li ma jiddiskuti l-ebda ftehim ġdid u lanqas rid li jiltaqa' mal-union. Għaldaqstant fil-jiem li għaddew il-union irreġistrat tilwim industrijali u ħadet qatt ta' azzjonijiet. Fost oħrajn il-ħaddiema kienu ordnati biex la jirrispondu t-telefon u lanqas l-emails. Kienu ordnati wkoll biex jillimitaw ix-xogħol tagħhom f'dak li għandu x'jaqsam il-ħruġ tal-mediċini u fuq il-pharmacy of your choice. Dan wassal biex matul il-jum tal-lum kien hemm konfużjoni sħiħa fl-ispiżerija ċentrali tal-isptar Mater Dei. Għexieren ta' persuni fosthom anke anzjani jinġabru biex jiġbru numru ta' mediċini li jistgħu jinġabru mill-isptar biss. Iżda spiċċaw jistennew għal sigħat twal biex jinqdew. Dan għaliex kien hemm biss pharmacy technician waħda ta' lin-nies, persuni li kienu preżenti ġibdu dawn il-filmati li jitkellmu waħedhom. X'ħin l-ammonti ta' nies bdew jiżdiedu fuq il-post deru anki pulizija li ssejħu biex jikkalmaw is-sitwazzjoni u jiggwidaw lin-nies. One News tkellem dwar dan ma' Għawċi, segretarju tat-taqsima servizzi tas-saħħa tal-UHM. Iltqajna darbtej, l-ewwel darba erġajna fehmnihom eżatt x'iridu nfissru għax Alla jbierek id-diviżjoni kienet insiet, u t-tieni darba għalqulna b'iffuċna qalulna aħna maħniex pożizzjoni bħalissa li niddiskutu ftehim settorali tal-pharmacy tax. Allura aħna m'għandniex xi oħra, il-verità hija li dawn il-ħaddiema qed jagħmlu iżjed xogħol milli kienu qatt jagħmlu qabel, ta' xogħol ta' kienu qed jagħmluh għalkemm il-bieb huwa magħluq, allura kellna bil-fors noħorġu b'azzjonijiet industrijali biex forsi l-gvern jifhem li hemm bżonn nagħmlu laqgħat magħhom. S'issa sal-lum id-diviżjoni baqgħet qatt ma batitilna lura biex niltaqgħu, allura aħna minn nhar it-tlieta li għadda bdejna bl-azzjonijiet industrijali. Għawċi qal ukoll li l-pharmacy technicians ingħataw istruzzjonijiet biex jagħtu mediċina għal 3 ijiem biss. Li qed jagħmlu bħalissa l-farmaċisti f'Mater Dei u l-pharmacy technicians f'Mater Dei huwa li jagħtu biss a 3-day emergency kit tal-mediċina li jkollhom bżonn. B'hekk pazjent se jkollu jerġa' jmur għall-mediċina wara 3 ijiem. Sa iva, jkollu jieħu ta' 3 ijiem biss, hija proċedura ta' emerġenza, daw jingħataw f'affarijiet ta' emerġenza. Imma mbagħad ovvjament wara 3 ijiem irid jerġa' jmur dan il-pazjent. Iva, wara 3 ijiem irid jerġa' jmur. Għawċi esprima d-diżappunt tiegħu minħabba s-sitwazzjoni u qal li l-UHM lesta li tpoġġi madwar mejda u tiddiskuti s-sitwazzjoni mal-gvern. Minflok immorru għall-azzjonijiet jerġa' jiltaqa' magħna madwar il-mejda. Sfortunatament, meta persuna naħa l-oħra ma tiltaqax madwar il-mejda, m'hemmx tagħmel iżjed li tmur għall-azzjonijiet dik hija l-isfortuna.